Claire Bonavija, naħdem bħala Textile Conservator ma' Heritage Malta u kelli x-xorti li National Library s-soħra organizzaw tema ta' lectures li kienet Power, Costume and Scenography u kelli x-xorti li nistudja oġġett billi jiena nirrestawrajt matul iż-żmien u niżvela man-nies x'inhu l-proċess ta' conservator. Dal-lectures bdew f'Ottubru li għadda u l-parti tiegħi kienet f'Diċembru. Kelli x-xorti li l-ħaqt tajta il-lecture tiegħi, però bil-mezzi li għandna llum tat-teknoloġija nistgħu nerġgħu nirrepetu fil-qosor x'intqal dawk il-ftit minuti li jiena tajt il-lecture u nista' nixxerja magħkom dan is-suġġett. Issa minn hawn aħna ħammorru bigi fejn għandi l-laboratorju u fejn naħdem ħajkolli l-oġġett mifrux biex jiena nkun nista' nispjega iktar quddiem l-oġġett u nimxu flimkien ovvjament f'qosor u nispjega naqra x'inhu r-rol tal-conservator meta jkollu oġġett biex jiżvela iktar informazzjoni fuq l-oġġett. Hawnhekk qegħdin fil-laboratorju ġewwa Bigi, dal-laboratorju jaqa' taħt ir-responsabbiltà kif tiġi qatt f'introduzzjoni ta' Heritage Malta. Hawnhekk huwa l-post fejn aħna nittrattaw l-oġġett. Issa qudiemi ħanintroduċi l-ġaketta fuq xi ħanitkellem u din is-sabiħ tagħha hu li l-irġiel fis-seklu 18 kienu jilbsuha biex joqgħdu ġewwa bija. Kien ikollhom qishom tea parties għax irdu niftakru li l-ħajja ta' dari kienet ħafna differenti millum u persuna bil-mezz ta' drab kien juri li ma status kien fija. U dan l-oġġett issa ħaniżvelaw iktar f'dawn il-ftit minuti li għandna flimkien. Apparti l-ġaketta li għandi wkoll beritta u din takkompanja dil-ġaketta. Hija tal-istess kalibru tgħidli l-drab mhux l-istess, veru. Il-beritta tgħidli ma tikkumplementax il-ġaketta u jien ma nistax ngħid li bil-fors kienet milbusa mill-istess raġel, però huwa stil li kien jintuża ta' beritta ngħidula nightcap mill-irġiel ta' dak il-perjodu. Għandna x-xorti li t-tnejn għadhom jeżistu, it-tnejn għadhom intatti u l-interventi fil-passat qatt ma ġralhom. Dan huwa għalina privileġġ kbir għax jien bħala restawratriċi għandi għalqa x'nista' nistudja. Issa, peress li ġol mużewijiet fil-passat, il-mużewijiet ilhom jeżistu għal dan l-aħħar 100 sena. Id-drab, sfortunatament, mhux bħal pittura, meta kien xi ħadd jagħti donazzjoni, ma kienx jitniżlu għal xiex kienet intużat, minant min, dik l-informazzjoni ma kienet teżisti xejn. Mhux għax intilfu, ma kienux jitniżlu records. Allura għalina iktar problema biex ngħidu hekk, biex niskopru x'data għall-im okkażjoni. Imma grazzi llum għall-internet, għall-libreriji, għall-mużewijiet oħra li id-drab qed tituhom importanza u jsiru iktar esebizzjonijiet, katalgi kif qegħdin naraw qudiemi hawnhekk. Jien nista' nqabbel nista' nikkomunika ma' kollegi oħra barra minn Malta u nersqu iktar qrib id-data tal-oġġett. Imma, again, mhux biżżejjed jiena l-oġġett għandi qudiemi, sfortunatament ukoll li jien nista' jkolli biċċa drab u nimita l-istil tal-passat, però hemm ħafna ħiel x'wieħed jista' juża biex iktar inqarbu li ngħidu din hija autentika tal-perjodu li issa niskopru waqt li qed nurikom l-oġġett. Mela, dil-ġakettina ta' raġel, jekk taraw x'intiġi għandi jien il-kuratur jgħidli Claire għandi bżonn li jsir restawr. X'inhu xogħli?
nifrixa fuq il-mejda kif qed tarawha u naraw kif ġiet kostruita. Okay? Qegħdin taraw li dar-raġel mill-libisa kellu forma dejqa imma mbagħad tinfetaħ f'dublett. Ġifieri inti ġa qed nara naqra l-istil tal-libsa. Għandi wkoll ħiel li jiena jekk immur lura fl-istorja nibda ngħid mela l-irġiel matul is-sekli kif żviluppa l-ħwejjeġ tal-irġiel. Allura l-importanti minflok noqgħod immiss l-oġġett jien noħroġ il-pattern tal-libsa. Hemm sistema kif wieħed jieħu l-qisin u dak jgħinni ħafna lili għax jiena inqas ma mmiss l-oġġett inqas ħanoħloq handling, inqas ma mmiss inqas ħanoħloq problemi. Jekk jiena nkun kapaċi noħroġ id-disin u kif intħietet il-qata, jiena nkun iktar nista' nqarrab imbagħad l-istil ma' perjodu tal-passat. Fil-fatt, din ħareġ li ben riċerka minn kodba u referenzi oħra ta' kif wieħed kien jaqta' drab u kollox li tmur lura fis-seklu 18. L-irġiel bħala moda ma tantx varjat ħafna l-moda tagħhom, nafu li kienhom il-ġaketta li llum waslet biex jew ikollok it-tails, all right, jew l-ġaketta qasira. Din għandha partikolari għandha il-komma dejqa ħafna, okay? Ġewwa għandha sidrija, hawn ġew, okay? U li għandi wkoll sabiħ li naf li l-materjal huwa rik ħafna, okay, il-ħidma tiegħu, u min ħieta kien jaf x'qed jagħmel. Okay? Jekk jiena nistudja il-qata ta' drab, tant qabbel id-disin eżatt min kien bir-reqqa u l-ħjata li xi ħadd ta' ċertu kalibru ħieta żgur. Ġifieri da qegħdin ngħidu s-seklu 18, biċċa drab sabiħa, ħjata tajba, qed timita x'kien qed jiġri fil-moda dak iż-żmien. Ġifieri din żgur kienet ta' xi ħadd ta' ċertu klassi li jew xi merkanti jew nobli, imma ma kienx tal-persuna rurali li miskin kien irid jaqlaħħa ta' kuljum u jagħti lilu nnifsu imma ma kienx irid jagħmel show. Okay? L-istess hekk immorru l-Beritta. L-Beritta għandha kollox ikkostruit pulit, kollox jaqbel disin jaqbel u jkompli kollox flajn. Għandha wkoll il-braid magħmula mill-bitzilla, però biħjut tal-metall. Allura wkoll it-tnejn huma tal-istess klassi. Okay? X'inhu xogħol issa jien mela jiena ħriġt il-pattern, tajta data, issa importanti wkoll nistudja drab. Jista' jkun ikolli fake jien qudiemi, imma allura x'jgħinni biex niskopri iktar. Għandna l-microscopes. Okay? Hemm id-diagnostic labs, jien nieħu kampjun u f'dal każ din il-ġaketta meħduma minn għandna ħarir, għandna l-qoton, okay? Apparti dawk li huma tiġaġix materjali tajbin li ntużaw għal-ħwejjeġ ta' ċertu kalibru, għandna id-disin ta' drab li jagħmilha rikka ħafna. U dak issejjaħ ikat. Hemm teknika partikolari biex wieħed jiżviluppa da' drab u wkoll huwa influenzat mill-Orjent. Okay? Ġifieri da' drab jista' jkun li ġie hawn Malta tiġà bixtri, okay? U mbagħad tista' wkoll intħietet hawn Malta, però m'għandix tabella biex tgħinni niskopri dan. Jiġifieri dawn huma kollha mistoqsijiet li ma nistax iwieġibhom. Però bi ftit informazzjoni li jiena qed nestratta diġà qed niskopru ħafna. U mbagħad għandek oħra li dawn l-affarijiet qishom ktieb, ktieb magħluq, tibda tiftaħ u dejjem tiskopri issa forsi għadha pitada jiġi xi ħadd ieħor warajja u jiskopri naqra oħra. Jiġi dik hemmhekk jiena tkellimt naqra qisni kif insirna fl-oġġett li għandi. X'inhu x-xogħol ta' restawratriċi, konservatriċi f'dal qasam. Din fortunatament
b'saħħitha biex tiġi muntata fuq mannequin. Il-mannequin li għandi eżempju warajja, okay? Kellu jiġi modifikat ukoll. Għax jekk jiena ikolli nara x-shape tiegħu, dak huwa shape ta' tifel żgħir. Okay? Però kellna nżidulu naqa' packing biex hu l-ispalla tiġi iktar mimlija ovvjament raġel mhux bħal tifel. Meta libbisna l-ġakketta, żidnielu naqa' volum fid-dublet, okay? Biex jitoqgħod iktar kif suppost meta kienet libsa fuq dar-raġel li min kien juża. Mela hemmhekk kien għandi l-qies, għandi drab, naf xi stili, tajta data, x'inhu x-xogħol tiegħi issa. Nibda billi nnaddaf, okay? U nieħu nota fejn hemm il-ħsara. Li kellha tajjeb li l-puntini li intużaw biex intħietet għadhom kollha intatti. Okay? Għandi il-buttonhole, okay? Għanda il-ħarir u bil-braid biex id-dawwar dik it-toqba, dik qed timita wkoll il-military clothes ta' dak iż-żmien. Okay? Għandna sabiħ ukoll li peress li dar raġel kien jilbisha fuq kollox, għandu ġiex fetħiet biex hu jkun jista' jdaħħal idejh fil-but tal-qalziet. Okay? Li għandha wkoll sabiħ li l-but minflok huwa orizzontali itnaqra vertikali. Okay? U dawn qegħdin xi ħaġa partikolari ta' din libsa. Din li kellha naqra problema, il-ħarir ma' żmien jitmermer. Okay? Għalkemm jista' jinqara d-disin ta' drab, tarom jisom vleġeġ, kelli parti fil-parti t'isfel fejn kienet ġiet isa mibruxa, isa t-tieklet. U wieħed ma jkollux is-soluzzjoni ta' x'jista' jagħmel immedjament x'in jara l-oġġett. Allura meta wieħed jitgħallem josserva, jara, jiltaqa' ma' okkażjonijiet oħra b'diffikultajiet, isek tibda issib soluzzjoni bil-mod il-mod. U f'dal każ is-soluzzjoni kienet li ħadna d-disin tad-drab. Għamilnieh fuq plastik ngħidulu Melinex aħna, ħadna id-disin, okay? Żbaħna l-ħajt tal-ħarir biex nimitaw il-kuluri li għandna fuq il-ġaketta. Dak ukoll huwa naqra xogħol tedjanti għax il-kulur mhux dejjem issibu mal-ewwel, trid naqra ħin. U erġajna irrakmajna id-disin fuq net, okay? U jekk taraw allum il-parti fejn ġie l-intervent ma jtikx fil-għajn. Ġifieri jekk jiena diħa sibija x'imkien, l-għajn ma taqax fuq il-parti fejn jiena għamilt ir-restawr. Importanti wkoll li l-intervent tiegħi ikun jista' jiġi imneħħi b'faċilità għada pitada. Ġifieri għalhekk użajna t-tul u ġie meħjud fuq il-parti fejn għandi d-damage. Xi ħaġa oħra li kelli, il-buttuni huma magħmulin minn diska tal-linja b'toqba, u mbagħad kienu dak iż-żmien il-teknika tal-buttuni f'dal-perjodu li jaqbdu drab mill-istess ġaketta, jiksu din id-diska li jkollu u jħitu id-drab minn wara. Din intlibset din-libsa, din-ġaketta, u allura kelli xi ħjut qed jiżżarrat li għamilt ukoll użajt it-tul again l-istess teknika u ġast attejt il-buttuna bl-istess sistema. L-istess jekk nitkellem fuq lon l-istess. Xorta ma jidirx jisu ġdid, imma jiena rridu niftakru li din intużat qed nirrepreżentaw xi ħaġa antika, però hija stabbli. Jiena xogħli hu li min jiġi warajja jista' jgawdi il-ġaketta u kemm jista' jkun inħallija għal ta' warajja biex ikun jistgħu jistudjawha u jgawduha. Wara li jsir ir-restawr, wieħed irid jaħseb ukoll apparti jekk se tkun esebita. Aħna meta nissebixxu drab, nafu li d-drab ma jistax jibqa' esebit eternità. Okay? U kif diġà semmejt, ikun hemm il-mannequin.
Però sfortunatament il-ġaketta ma tkunx tiflaħ li toqgħod imlibsa għal tuliet ta' żmien. Hemm ħafna fatturi għal xiex ma ħallux isebita, hemm it-trab, hemm id-dawl, hemm il-klima tal-post, okay? Allura oġġett ta' drab normalment ikun għal perjodu qasir, u mbagħad irridu nerfgħuh. Importanti kif wieħed jerfa' dan l-affarijiet. Jekk jiena ħanerfa' dil-ġaketta kif qegħdin taraw hawn diġà cushions indaħlin. Okay? Dawk nagħmluhom aħna għat-tal-apposta biex nagħtuha il-forma, ovvjament mhix eżatt il-forma tal-id, però l-spazju li għandha qed jiġi ippakkjat, okay? U nevitaw il-ksur tad-drab milli jiġri. L-istess jekk jien nitkellem fuq il-beritta. Il-beritta qiegħda mmuntata fuq cushion isa kopla biex ngħidu hekk, okay? Radba. Din tgħinni wkoll meta jiena neħħendilja l-oġġett ma mmiss lilha kif qatt qabel inqas ma mmiss aħjar, okay? Minn hawnhekk din tkun merfoġa koxxa. L-istess il-ġaketta. Id-destinazzjoni tagħha hija li tkun iktar fid-dlam ġo kaxxa fil-kwiet. Kemm jista' jkun noqgħdu attenti li ma jkollniex ħsarat f'temperaturi li jvarjaw, li nkunu kemm jista' jkun notfa niċċekkjawhom għax jekk ikollna xi attakk bl-insetti, okay? U l-insetti nafu li jħobbu postijiet mudlama u mdużi jiklilna l-oġġett. Kemm jista' jkun aħna nevitaw kemm jista' jkun li jkollna dal-problemi fuq il-kollezzjonijiet tagħna. Bħal meta fil-passat dil-kollezzjoni li għandna fil-mużewijiet ġiet mogħtija min-nies ġenerożità tagħhom, illum l-istess għadna nirċievu dal-affarijiet, in-nies jiġu mhux bi kwantitajiet biss, imma nieħdu pjaċir meta xi ħadd itina donazzjoni, speċjalment ukoll meta tkun segwita jiena bir-ritratti ta' mill-libisa għall-im okkażjoni dawk jagħmlu l-istorja tagħna iktar interessanti. U llum ukoll sirna naraw kemm it-tessuti u d-drab għandhom parti kbira mill-istorja tal-bniedem. Jien jekk għandi pittura, u mbagħad għandi mara b'ritratt libsa jiena fil-libsa li hemm fil-pittura jew fir-ritratt u mbagħad għandi immuntata il-libsa fuq mannequin, iktar tagħmilha personali nara. U l-bniedem jieħu pjaċir jara dawn l-istejjer fejn jidħol il-bniedem, u allura inħeġġeġ li min forsi għandu xi ħaġa jrid ikun jaf fuqha jew ma jafx jagħmel bija, jieħu parir aħna qegħdin hawn biex ngħinuhom u nistgħu ngħinu wkoll in-nies kif jippreservaw l-affarijiet u forsi ngħinuhom ukoll bid-dati tal-affarijiet.